kollhom ħbib tagħhom, ħbib tar-Rumani, huma Lut imma ħbib tar-Rumani. U kienu jkunu mqabdin bir-Rumani, int iġbor it-taxxa minn tas-Sannat. Ngħid kulħadd. Imbagħad tant għall-Imperatur Ruman u tant għall-Butek. U allura daw il-pubblikani kienu rejba jisolħu n-nies għadak mux ta' t-raġunu magħhom għax ma niflaħx jew għax bħalissa batut ikollok. Allura kienu isiffu demm il-poplu u kienu jaħqru n-nies u jirrapportaw fals u għalhekk kulħadd kien jobodhom. U Zakkew kien wieħed minnhom kap tal-pubblikani. Kien qasir, brekkun, qalbu ħażina, min jaf kemm qala flus minn nies għax kien jaqarhom. U darba għadda Ġesu minn Ġeriko. Naraw ġara malajr. Ġesu daħal Ġeriko u kien għaddej mit-triq. Mela jkun hemm raġel jismu Zakkew. Dan kien wieħed mill-kapijiet tal-pubblikani, kien fuqhom, allura dan kien imissu iktar flus. U kien għani kellu kemm trid. Imma kellu xewqa li jara min kien Ġesu. Imma ma setax minħabba l-folla billi kien raġel qasir. U folla waħad jara l-Ġesu u ħadd ma kien iridu fejn u ma kienx jista' jiddeffes fil-folla għax kulħadd kienu warbu. Kien mibewt minn nies. X'għamel? Mar jiġri l-qudiem u xħabbat ma' siġra tat-tin salvaġġa għax minn dik il-naħa kien se jgħaddi. Issa kien hemm nies u kulħadd jifraħ bih il-Ġesu. U Ġesu kif wasal hemm ħares il-fuq. Jew minn dak nies. Il-Zakkew ħares leh. U qallu, Zakkew isa, inżel minn hemm. Għax illum jeħtieġ li noqgħod għandek, jiġifieri noqgħod għandek. Mhux niġi nieħu kieni minn għandek ta'. Meta dak li jkun jgħidlek ħaniġi għandek, allura tfisser li jistmak. Ġesu qed jistma' u dak li jkun jagħmillu ikla. Mela hawnhekk il-parti ta' Ġesu. Interessanti li minn daqshekk nies dak il-midneb ħadd istieden bidejk biex tmur għandu lilu. U ħanaraw x'ġara. Mela min naħa ta' Ġesu il-ħnija tiegħu ma jaqgħodx jara dakux pezza tajba jew le. Ħanaraw tliet affarijiet, tliet passi li jagħmel Zakkew. Zakkew niżel bla telf ta' żmien. Din l-ewwel waħda, l-ewwel pass. X'inqallu Kristu? Zakkew jisa ħaniġi għandek. Waj ma quddiem in-nies ħadd ma kien iridu lil Zakkew. U quddiem in-nies tgħidli jew issa mhux ħin. Ma hekk. Dak niżel minn hemm. U dan huwa l-iskantament tagħna. U bniedem ma jikkalkula l-ħadd. U l-kelma ta' Ġesu kkalkula. Niżel mis-siġra kien fuq. Niżel mill-pedestal. Kien superf egoist niżel. U ma ħallix għall-għada għamil biċċa xogħol, Zakkew. Ma qallux il-Ġesu, lejlejja u l-lewm, le sadna ma rranġajt xejn, għada jew pitada. Kiku ħalla l-għada, l-għada ma kienx jiġi. Ix-xitan iħobb juża din it-trikk.
Anke jimma u li jitkom neputijiet ta'kom, ejdu ilhom dil-istorja s-rejdilkom issa. Ġerment hekk. Issa il-ħadd mur erta fissa. S-sulħat li ġejja u sa minnu xi preparat issa, mbagħad ġimgħa oħra. U dejjem inħallu minnu mal-għada. Dil-istorja s-rejdilkom mhix vera din li se ngħidilkom. Imma hija ċajta ma biex tgħallem. Darba kien hemm restorant u fetaħ restorant buli sabiħ u dan, u li sħat ma kien imur għandu, il-miskin il-sejt marħazin, bil-esti li kellu għalxejn. Iktar u iktar il-waiter ma kienx jitħallas ma jiġux nies. Jibok xħan inventaw forsi jitħlu n-nies. U darba ġitu idea dal-waiter, ma nafx kemm tajba, ma insomma. U għallu ġitni idea ta' għallu tħallini n-għamela, għallu għamela basta jiġu. U dak għamel poster kbir barra ħatta r-restorant u kiteb għada l-ikel bxejn. U n-nis kulħatra, għara dan l-ikel bxejn. Għada nitħlu ta' u xbill-għada. Intela waħda kbira il-restorant kulab. Ġismu għaw, il-sejt ħagost, għallu, essa, kif se tħamel għal-flus? Da, zgħu, sa nitlobom il-ħlas. U għara li tawom ikla u kolħat, prosit tam, arġamela tam, prosit. Dan, beda jatijom il-kont. Mela mux bxejn. Le, ma ħalsu. Bxejn ikla bħal dejn. Le, minn ta' barra għandek li l-ikla bxejn. Imma bil-mod, minn tux qed naraw sewa ta' imxie ħanara. U xmaħnix naraw sewa, ħanaraw. U ħarġu, għara kif l-ikla bxejn, miktub. Imma għallom għadan l-ikla bxejn. Mela għada. Ġibni għazewx, kellhom ħalsu kulħadd. All right. L-għada. Kulħadd qal, s-għada niġulew, għada nordnaw il-doppju biex nġibu tal-lew. Mela, l-lum kanna ħalsu, insomma biex ma ntawluwiex. L-għada, full-up raġa, kulħadd. Proċed, ejja, sewa. U raġaw kulħadd id-doppju, ħajpattu tal-li ħalsu l-ġurnata ta' qabel. U minn għalijom se joħorġu, le, bil-mod, ekla bħal dejn, kollox dabil, le, u ġibrom il-kol. Assa, żejjed għalu, l-u intej, mela intej, insejdik il-poster li jem, mintom x-tirraġunaw, għada, li kelb xejn, fimtuwa? Għada, u għada ma jasal qatt, jużax xitandi. Dan zakkew talima jatina. Tħallix għall-għada. L-ewwel storja malaj. Ġibtilkom l-ktieb għax jista' jkun lejn forsi dak li jkun ma jemminx. L-istorja fuq dal-Qassejs. Dan kien jismu Don Orione. L-Italja dan kien bħal Don Michela Zoppardi li bena ħafna istituti għatfall orfni għax wara l-gwerra l-Italja ħafna soldati mietu u tfal jiġru barra msiken minn jħossibhom u dan bena istituti bniedem għaddejs fil-fatt diġà beatu. Ejwa, u għandu storja. Dan kien mistidden biex jagħmel l-pritka u mar fraħal u pritka u kollox u l-pritka kienet fuq il-qrar. U l-ħnina talla. U għallilom, dak li jettilkom nar it-tnejn jien. Alla għamil ċamilt ta' koċtara, għamil ċamilt, Alla jaħfirlek. U ġibirhom eżempju. Anki jekk Alla ħares qatt, kunt fajt l-ikel, kunt fajt il-velenu fil-pratt ta' ommok biex toqtolha, kemm hu dnub kbir toqtol lil ommok.
Alla jaħfirlek ukoll. Alla bħal eżempju, kif ngħidulkom eżempji jien. U spiċċa l-priedka, u s-soltu jaħkem it-trejn, imma ma ħakimiex it-trejn għaddiet. Allura miskin dan kellu jmur bil-mixi. U ma għaddix mit-treq prinċipali biex ngħidu hekk għax-xewkija ngħaddu minn dik it-triq waħdek hemmhekk. U x'imkien fil-glam jara raġel fil-kantuniera ikraħ ma nafx daqsiex qed jistenna wara l-kantuniera u dan Don-Orjone baża. Għal ħanejdlu kelma. Bonsu ġmejn, lejl tajjeb. Lejl tajjeb. Inti għal tortona, għal tortona kien, tortona. Inti xewkija, ble minix. Mela, bonswa, ħallik minn bonswa. Għaxħajna għalek hija taqssa tijak, għax rrit inkelmek. U Don-Orjone ġbejn, kieku kien, tibza. Allu, inti dak li pretkajt fil-knisja, għadek kem ejwa jena. U dak li jett temnu. Allu, ma l-ewwel li ma nemnu jien. Minti temmel li Alla jaħfar kollox? U mela, jaħfar kollox. U dak li kif semmejtni fil-priedka? Ġej jiġri n-nek, tgħid eżempju, kun hemm xi ħadd dik qed jgħidha għalija x'waħda din. Allu jien semmejtek u ma tarax inqas nafkom ħimawne. Semmejtni u semmejt x'għamilt. Veru jew. X'semmejt ħej? Għalek ġibtek. Għallu meċ fuq dak ir-raġel li taf għal-velenu fil-platt ta' ommu u velena. U għaj ma dak ġini eżempju dak il-ħin, dak ma ġarax. Ma ġarax iju. Ġara li jien għamiltek. U minn dakinhar li għamiltek. Għandi infern ġo qalbi. Ma nistax insib kwiet. U inti temmel li Alla għandu maħfra għalija? U mela, kien imkexkex Don-Orjone, mela, massu jaħfer, jien kulħadd jaħfer, il-mulej ħafer minn salbu, ma jaħfer. U mela xejn qallu. U xirrit nagħmel, noqgħod fuq ġebla, nżel għal-kubtejk, u naħfirlek. Dak sek biss. U dak niżel għal-kubtej. Bil-biki jgħidlu x'kellu ġa qalbu. U minn għalih sajdu 5 minuti b'dak. U felaħx jiskot jgħidlu l-istorja ta' ħajtu. U issa jekk hemm xi ħniena mingħand il-bambina għalija, aħfirli mulejja. U dak qallu, jiena naħfirlek fl-isem tal-Missieru tal-Imen u tal-Ispiritu Santu. U penitenza, għax insejt tgħid tatini, tini penitenza għal omri kollu tibżax nagħmilha. Il-penitenza nagħmililek jien. Imma inti mur u patti għal dak id-dnub b'opri ta' karità. U dak għan u waħda. Oj ma l-waħd Afgani. Kemm tiswa dik l-assoluzzjoni ta' ħabija ta' 20 sena ma nafx kemm kien ilu. U mhux il-qasis qala din l-istorja, qala il-qattil stess illum hemm miktuba fil-kodba Taljani. Il-qattil stess semmija din l-istorja. Imma għamel ħaġa dak. Ma ħallix għall-għada. Għada mmur nkellmu l-dak ta' b'laqsejs u mbagħad nara. Le dak il-ħin. U allura il-grazzja t'Alla ħadmet. Għaliex għax huwa għamel l-ewwel pass. It-tieni pass.
ħanaraw Zakkew x'għamel. Mela dak niżel malajr, veru? Dak il-ħin. U x'għamel? U kollu ferħan laqgħu għandu. Il-kelma laqgħu għandu mhux idħol ħalli ħadu kinita, laqgħu għandu jiġifieri jagħmillu ikla. U tant in-nies rawha bi kbira. Iva għandak il-brikki mar jiekol, in-nies bdew igergru u jgħidu għand wieħed midneb. Ma daħal jistreħ, Ġesu mhux jistreħ, daħal biex imisslu qalbu. Fetaħlu qalbu. Din hija it-tieni pass li jienu inti rridu nagħmlu, niftħu qalbna. Ma ilmu lej lesl biex jilqana. Niftaħ qalbi għaliex għax kultant il-qalb tagħna hija magħluqa. U fetaħ il-bib ta' qalbu għax fetaħ għajnejh. U t-tenda bis-serq li kien jagħmel, żgur. Sakemm għandek inti hu l-kamra. Sakemm għandek il-purtelli magħluqin, tista' llum kienet ix-xemx mhux se tidħollok fil-kamra jekk iżammejt il-purtelli magħluqin, forsi wkoll bil-firroll. Ma xejn tiftaħ it-tieqa ix-xemx tidħol. U hekk ukoll dan Zakkew fetaħ daru u fetaħ qalbu. U dik id-diffiċli li tiftaħ qalbek. Għaliex? Għax il-qalb tiegħi Alla ma jistax jisforza u jgħid li rrid nidħol. Le, kaman jiftaħlu xijien il-ġism, mhux se jidħol. U dan huwa t-tieni pass li rrid nagħmel jien. Niftaħ qalbi għall-grazzja tal-Alla. Alla kuljum itina grazzi, kuljum m'għandix dubju. Issa l-biċċa xogħli illi dini niftaħ qalbi. U di t-tieni storja għax il-Vanġelu għalhekk iridu meta nisimgħu mhux tgħid ejwa darba kien hemm għalfejn sen ilu kien hemm wieħed ismu Zakkew dak ikkonverta. Dak li hemm fil-Vanġelu jsir illum u taqbad il-gazzetti, hemm. Di storja oħra fuq wieħed Taljan jismu Giovanni Papini. Ħafna minnkom ma semewx bih. Dan kienu jgħidulu il-lupu sar ħaruf. Kienu jgħidulu t-tigra ta' Firenze dan. Għaliex? Għax kien bniedem kellu l-pinna tiegħu kien kittieb u kien jikteb kontra Alla. Right, left and center, ta' il-pinna tiegħu velenuża. U min jaf kemm u kodba kiteb innu l-xiran dan. Sgo, kien millar. Għamil dan immens. Imma għaral, ma nafx kif il-bambin kif il-laqqa, ma nafx. Kellu mara qaddisa. Min jaf xra għaddejn il-mara ta'. U tant kienet qaddisa li jiż-żewġ tfal bniet, waħda Viola u l-oħra nsejt x'isima, għaltlu, intejx kif trid. Imma tfal rridu rabbuhom ta' Sara. U biex ma jġib ġilied, ma tantx kien galantom ta' kien ittibagħtu mant is-sorijiet. U meta ġew biex jagħmlu l-ewwel tqarbina laqqas rid imur għall-qudiesa tal-ewwel tqarbina. Marriċ, dak ħmirijiet. Tfal jgħidulu, jerġgħu jgħidulu. Pa, inti biss missa tiġi. Ejja, pa. Ħalli il-festa tagħna tkun sabiħa. Marriċ. Imma ma felaħx. Għax, ejt, Alla jibqa' jtektek fuq il-qalb. U daħal u għatwara biex ma jara ħadd għax dak kien magħruf li dan huwa mill-dar.
u l-grazzja messitu. U kombinazzjoni kellu ħabib. Għax Alla, aħna l-lum għanna t-tele, il-mobile, nċempillek. Alla kif sa jċempillek lilek? Permezz ta' xi ħadd ieħor. Żgur. U dak kellu ħabibu, għaw eżatt 20 ta' Jannar 1920, ħabibu meta sar jaf li ttawwal sal-Knisja. L-ewwel darba li rifes fil-Knisja. Kitiblu ittra, u ittra jibsa kienet isemewha. Allu, ħabib Giovanni, il-pinna tiegħek ilha 20 sena sħaħ ixxerret il-velenu. Min jaf kemm ivvelenajt nies? Bosta mnuk. Isa ħassar li moddi tiegħek u ibna ħajja ġdida. Il-kodba ħżina li ktibt għadhom qed jagħmlu kiteb ħafna dan ta' għadhom jagħmlu d-deni fost il-bnies. Dak mhux kollha fuq spallejk. U dik il-grazzja, tikka grazzja li ħan fl-ewwel qarbina ta' uliedu baqgħet taħdem. U t-tenda fetaħ qalbu. Kieku qal dan xrid jibgħadi, x'inhi affarijiet tiegħu. Ħadmet. Fetaħ qalbu, fetaħ għajnejh. U beda sena sħiħa jirrifletti fuq ħajtu. Baqgħet għal bintu li għamlet l-ewwel tqarbina issa kienet tikber. U qaltlu, Alla, mur u ixtri l-kodba kollha tiegħi li ssib fil-ħwienet. Ixtrihom. Imbagħad u imbagħad ngħidlek x'ħan nagħmel. Mur ixtrihom. Issa hu bieħhom il-tal-ħwienet biex ibiħawhom. Issa ħaj jixtrihom u bdiet tim miskina Firenze mhux għawdex da. Fil-ħwienet kollha ta' Firenze tfittex il-kodba miktubin minn missiera. Ġejb, ixtri u nafaq. Żgur. Għax hu issa rid isewwi l-ħsara li jagħmel. Għadin importanti kif sa naraw iktar tard. U x'inġabar il-kodba kollha tiegħu imma munsell gibieta u stess taħu min-nar biex ma jibqax paġna waħda minnhom. U kif se naraw fit-tielet pass, dan għamlu it-tielet pass li se nisemmilkom. X'inhu? Li jirripara, ipatti għadden li jagħmel. Jien nibroxxok il-karozza. All right, kien moment ikreh ma issa tindak xi ħalli nisbuħa, ġbejn, inti stess tittendi li issewwi l-ħsara. U dan beda għalhekk il-lupu sar ħaruf għax minn hemm sal-aħħar ta' ħajtu beda jikteb kodba sbieħ saħansitra. Tafu intom mela dan għarru tqarben, ma mhux dik biss, u għarru tqarben u daqshekk. Rġajna għalli konna le. Kiteb il-ħajja ta' Kristu, la storja di Kristo tal-papini, xi 500 page ta' jiena kombinazzjoni qatt ma qrajta, imma kont qiegħed għand il-patrijiet ta' Sant Ustejn, ir-rabat u nara fl-iskaffa u tajta xi żbuħija, imma kif kiteb dik iż-żbuħija kollha ta' ktieb, ma temmix. Għax dak minnu ħareġ biżvelenu.
issa beda joħroġ laser. Isimgħu kif spiċċa ħajtu dan, spiċċa ħajja ta' għaddejs biex ċajta. U għalhekk fl-aħħar ta' ħajti marit serjament. Il-ħajja ta' Kristu ktibta għal minu bħali indifferenti u imbiet minn Alla. Xjaħt issa, tlift l-użu ta' riġlejja ma kienx jimxi, anki ta' jdejja ma kienx jikteb, anki ta' għajnejja ma għadu xjara, anki tal-sinu bida jtemtem. Iżda dan mhux xejn, ħajdejn il-grazzja kbira li tani Alla li rġajt sirt ħabib tiegħu. U din hija t-tieni storja. Kif għamel Zakkew, kif għamel Zakkew it-tieni pass. Leqew għandu, fetaħ qalbu, issa ħaniġu għat-tielet pass. Zakkew x'għamel? Kielu u dan, żgur stmaħ mill-aktar. U mingħajr ma qallu, issa ma nafx jiena kieku, iva dan ma tgħidlux kelma. Ma tgħidlux isma' Zakkew xbejn isma' da mhux xogħol tal-ħajja tiegħek, ja xi kelma. Ħelu. Zakkew quddiem Ġesu, tant ittenda li hu stess ħajjagħmel it-tielet pass mingħajr ma qallu Ġesu. Aramu lej qallu. Nofs ġidi sena teħ li l-foqra għax id-dar tiegħu kien stor sħeħ dan kien għani, sinjurom dan, nofġidi sena teħ l-foqra. U jekk jien arraqt b'xi ħadd u arraq inroddulu lura 4 darbiet iktar. Għax min jaf kemm salaħ nies. Ara, it-tielet pass. Mhux biżżejjed li tiftaħ għajnejk u tiftaħ qalbek, missa issewwi l-ħsara l-għamilt. Kif għamel Giovanni Papini u kif jagħmel kull min jikkonverti. U kif rid nagħmel jien u int. Dis-sena il-mulej tagħna grazzi oħra. Kull wieħed minna jista' jisma' ħanagħmel pass il quddiem. Jien fiex żbaljajt is-sena għaddiet. Jew fiex ma kontx orrajt. Briċ ftejt jien naf maram kif kont nistma', ir-raġel kif kont nistma', it-tfal kont inwissi. Naraw dak xejn, m'hemmx għalfejn nġibu l-affarijiet bi kbar, imma naraw xi ħaġa. Li dis-sena għandi bżonn nirranġaw. Dan hekk għamel battal daru. Kien ilu tant snin iġammaw dawn u jisra. Issa għandu l-Ġesu. Tant intela b'Ġesu li qassam it-teżori ta' għandu bżonn teżori oħra. Għax għandu teżor kbir, il-grazzja t'Alla. Dak kollu li kellu fl-istor, il-dar tiegħu stor, għas jgħidilna li kien biżżewweġ jew tfal, naħseb jien kollox żdingat ħajġamma u jħamel dat teżor. M'għandux bżonn rama kollox għal-karità biex jipatti għal-ħsara li jagħmel. U dan huwa t-tielet pass li jienu intridu nagħmlu. U nispiċċa bl-aħħar storja malajr. Min kien l-Amerika u ħasib anke min kien il-Kanada. L-Ingilterra ma nafx, ma l-Ingilterra u l-Amerika u l-Kanada hemm ħafna clinics tal-abort. Disgrazzjatament għadhom hemm ħafna minnhom clinics fejn tmur tagħmel l-abort issa ħadd tmur tagħmel l-appendix. Fost it-tobba li kellhom daw il-clinics kien hemm wieħed magħruf fl-Amerika.
Dr. Bernard Nathanson għandi r-ritratt tiegħu wkoll. Dan mhux klinik waħda kellu, mumkin professur kbir, kellu ħafna clinics f'ħafna states tal-Amerika. Fil-ħajja tiegħu kitibu issa. X'waħda din. Dan anke ktoqtol jien naf ħrixt u qtilt kelb ukoll ma tkunx taf tista' torqod. Aħseb ara bil-abort li jagħmel hu stess jgħidha. Jien kelli x'naqsam ma' 75,000 abort. X'waħda din. Mill-1969 jiġġieled favur l-abort. L-Amerika hemm ħafna kampanji biex l-abort ma jsirx. Bniedem bla qalb kien. Jħobb il-flus, eccetera. Sakemm darba ivvintaw l-ultrasound. U bniedem ta' skola kbira dan professur. U l-ultrasound iġib xem fih dan l-om. Ma siġġimat l-ultrasound tibda tistisma il-qalb tat-tarbija tek-tek. U kien raġel imbagħad. Malli ra l-ewwel ultrasound x'mort għamilt qal. Qabel kont ngħid li hemm ċappa laħam. Mela mhux ċappa laħam. Fih dan l-om hemm persuna. L-abort hemm persuna. U dan mhux l-Anġelu Gabriel qed jgħid, qed tgħid ix-xjenza. Ix-xjenza tgħid. Illum bl-ultrasound tisma' anke l-karba. Daħal fih innifsu. Kif sa nagħmel? Kif sa nagħmel biex nirranġa ħajti? Għaliex id-demonju mbagħad iġibirek bi kbira. ċek ma jistħejx, issa tildak seq, issa kellem lill-Arċisqof ta' New York ta' dak iż-żmien, illum mejjed, kien jismu Kardinal O'Connor. Beda jagħmlu l-instructions, irrid nitgħammed, inqer, ma kellux għalfejn issa x'issa jekk tagħmmed, ma mbagħad wara bida jqer, l-ewwel nitgħammed u nitqarben. U nibda nqer matul ħajti. U impatti għalli għamilt, dak hu t-tielet pass li ssewwi l-ħsara. Beda jagħmel videos biex juri li l-abort kemm hu delitt. Meta kont għadni maż-żgħażagħ, ġieli għamiltulhom il-film tiegħu jismu The Silent Scream. Meta kellha ta' Kana kellhom dal-film konna. Mitxi 4 snin ilu. Għamel ġejt immens imbagħad għaliex dan imbagħad sar favur il-ħajja u jgħid lit-tobba u jgħid il-kulħadd għala il-clinics tiegħu kollha għalaqhom. Il-flus li għala mill-qtejl beda jużahom biex jagħmel pubbliċità favur il-ħajja. 4 snin ilu, il-ġit li jagħmel dan ara dak xejn Alla kif jinqeda huwa immens. 3 passi mela. Għamilhom Zakkew u għadhom isiru llum u nista' nagħmilhom jien. L-ewwel ma ħallux għall-għada, it-tieni niftaħ qalbi, niftaħ għajnejja, it-tielet insewwi l-ħsara. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.
Ngħidu talba San Giuseppe, nitolbu San Giuseppe isa biex jgħinlilkom fil-familji tagħkom, il-missirijiet, l-ulijiet, l-ommijiet, jgħin il-morda u l-dawk li jduru bihom. Jgħin il-kulħadd, ħalli l-kol kemm aħna nirkupraw u nerġgħu niksbu s-saħħa bi Kristu Sidna. Amen. Kemm inkellumkom mument żgħir waħda please kjoġobkom stennew li sekunda. Grazzi, Aziz Dunkarm, mill-ġdejt tal-lum. Iva, l-affarijiet bħal pallum sena ħajkollhom jerġgħu jinbidlu, eżatt, pallum sena eżatt kien ix-xogħol. Huwa s-saħħa tagħna u ta' kulħadd u tal-pajjiż kollu illi minn għada ħanerġgħu ninagħlqu naqra żgħira. Sissa sal-11 ta' April. Għaldaqstant il-quddies u il-komplement tal-eżerċizzej ħankompluhom ukoll online. Hekk id-differenza bejn din is-sena u s-sena l-oħra, dis-sena qisu daqsxejn aktar addestrutu biex nużaw u xek dawn il-mezzi, jiġifieri mhux ħajinqa' dak illix f'daqqa imma u ma jsir xejn. Imma nafu li għall-grazzi tal-għandna r-radju diġà qed jaħdem, il-sena l-oħra ma kellniex, il-live streaming, il-Facebook u il-YouTube għadni kif kellemt il-Dunkarm anke l-eżerċizzi ħanxandruhom permezz tal-live streaming u anki bir-radio. Mingħajr ma nistaġbu żejjed, noqogħdu dejjem attenti, noqogħdu hekk nisemgħu l-istruzzjonijiet mill-awtoritet tas-saħħa. Imma mingħajr ma u xek nallarmaw iż-żejjed għax dan kidok jagħmel ħsura lilna u l-oħrajn. Nimxu flimkien dejjem ħankunu maqudin magħkom permezz tal-social media. Okay? Nitolbu għal xurxejn il-lejl it-tajjub. Okay? Aktar avviżi ovvjament noħorġuhom anke fuq Facebook u fuq ir-radio. Aktar dettaljuti. Thank you. Lejl it-tajjeb mill-ġdejd.